Tul is-sentejn li għaddew, l-użu tat-trasport pubbliku żdied b'9.5%. Għal dan il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Joe Mizzi meta wieġeb għall-interventi tal-pubbliku f'laqgħa oħra mis-sensiela gvern li jisma'. Il-Ministru għamilha ċara li filwaqt li sar titjib għad fadal ħafna xi jsir. Semma kif iż-żmien li ġej se jaslu 40 karozza ta' linja ġdida u bekk gradwalment jibdew jidħlu fis-seħħ ir-rotot ġodda. Star li s-suċċess dan is-settur jiddependi mill-użu ta' tal-linja card mod biex tiżdied l-effiċjenza u jitnaqqas it-traffiku. Dwar il-kwistjoni ta' żwiemel fit-toroq Mizzi qal li fi żmien li ġej il-Gvern se jippubblika avviż legali li jirregola żwiemel fit-toroq, dan wara diskussjonijiet mal-entitajiet konċernati. Ma setax jonqos li f'din il-laqgħa jkun diskuss l-istat tat-toroq. Hawnhekk il-Ministru qal li l-pjanu li x-xogħol fi triq il-Kosta jitlesta sa Novembru. Hekk kif titlesta din it-triq l-attenzjoni se ddur fuq il-junction tal-Kappara, tant li l-proċess li jinħareġ tender qiegħed fi stadju avvanzat. Il-Ministru qal li filwaqt li mhux it-toroq kollha jaqgħu taħt ir-responsabilità tal-Gvern b'kollaborazzjoni ma' diversi entitajiet qed ikun indirizzat l-istat tat-toroq. Hemm numru kbir ta' toroq li jridu jkunu lesti sal-aħħar tas-sena. Aħna minn ħatana fejn nistgħu ngħinu għenna issemmiet bħal ħażabbar. Kif il-mod kif qed naħdmu ħażabbar ma' Kunsill Lokali ta' Ħażabbar, però qed naħdmu ma' kunsilli oħra wkoll. Illi huma joħorġu parti il-materjal u 30% ta' xogħol ieħor tal-ħaddiema u nagħmluhom ix-xogħol. U mhix intajjeb. Ifri qed isiru l-affarijiet fejn nistgħu ngħinu qed nifrankaw nagħmlu dan ix-xogħol. Tqajmet ukoll il-kwistjoni tas-sigurtà fit-toroq u hawn il-Ministru fakkar fil-Kunsill Konsultattiv li twaqqaf riċentament. Kunsill bilan li fis-snin li ġejjin ifassal l-istrateġija biex it-toroq joffru sigurtà għal kull min jużhom.